L-MUT iridu jagħtu l-informazzjoni sħiħa. Hekk sostna l-Prim Ministru Robert Abela taħt it-tinda f'attività tal-Labor f'Birkirkara kif ħareġ jattakka lill-Union tal-Għalliema wara li fit-tmiem il-ġimgħa saħqet illi l-Gvern tella ħajt bi proposti li poġġa fuq il-mejda aktar kmieni dan ix-xahar. Quddiem il-partitarji tiegħu Robert Abela tax-xifhem illi l-MUT qed tikdeb meta tisħaq illi biex jingħataw żidiet lill-Għalliema se jkollhom iżidu l-ħinijiet tax-xogħol tagħhom. Mhux minnu dil-forsi miżinformazzjoni li kien hemm illi żieda se tkun marbuta ma' aktar ħinijiet tax-xogħol jew ma' aktar xogħol jew ma' doveri addizzjonali. Ta' minkejja li fatwalment iswed fuq l-abjad l-Union ippubblikat dak il qed jingħati li l-proposta tal-Gvern ta' Abela, ċoe li l-edukaturi se jkunu obbligati għal żieda illi tlaħħaq għal 29 lezzjoni. Fl-aħħar jiem l-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem appellat sabiex it-taħdidiet mal-MUT jkomplu wara l-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju biex ma jkunx hemm interessi ulterjuri. Bl-MEA ittenni illi n-negozjati bejn il-Gvern u l-Union dwar il-ftehim kollettiv ġdid għandhom jiġu posposti sa wara l-elezzjonijiet kif spjegat illi bħala assoċjazzjoni dejjem enfasizzat illi l-ebda negozjati fis-settur pubbliku m'għandhom isiru fi 3 xhur ta' qabel l-elezzjoni. Iżda Abela tax jifhem illi dan l-appell se jinjoraħ. Taqbel ma dan l-statement? Jiena nifhem il-puntat tluq tal-MEA u nifhem ukoll li minn aspett ta' negozjar kollettiv hemm ċertu loġika f'dak illi qiegħda tgħid. Però ngħid l-iktar milli wieħed iwaqqaf jew jinterrompi d-dialogu, nemmen li għandna niddialogaw b'aktar responsabilità. Dan fil-waqt illi attakka lill-Union u insista illi l-MUT għandha twassal informazzjoni sħiħa lill-membri tagħha. Li nappella lill-Union huwa li tagħti l-informazzjoni sħiħa lill-membri tagħha b'mod partikolari u l-informazzjoni sħiħa korretta u fatwali. Ma setax jonqos illi ma tgħaddix ġurnata oħra li ma jsemmix il-babaw tal-establishment kif wara li qal li hawn komar tal-aħbarijiet membri tiegħu, wara li qal li hawn biċċiet fl-istituzzjonijiet u anke fl-Ewropa, issa saħaq illi l-establishment irid lil Birkirkara. L-importanza tal-għażla ta' 8 ta' Ġunju. U f'Birkirkara forsi dik l-għażla se tassumi dimensjoni aktar importanti. L-għażla jekk hux se nerġgħu inħallu lill-establishment li jaħtaf lil Birkirkara fidu. Intant, matul din it-taħdida tkellem il-kandidat Laburista għall-Parlament Ewropew Jesmond Marshall. Ħbib tiegħi, grazzi Birkirkara u kif nibda s-soltu. Ħbib tiegħi Laburisti u Soċjalisti. Irridu nagħtu messaġġ li Malta Laburista u Soċjalista. Dan fil-waqt illi tax jifhem illi nazzjonalisti qed jinstigaw il-ħruq. Dawn huma partit. Jien dispjaċini ngħid li dawn lesti jaħarqu l-pajjiż l-aqwa li jkollhom il-poter biex joqogħdu imexxu fuq l-irmiet. Kif mistenni, sfortunatament il-Prim Ministru naqas milli lissen kelma fuq is-sitwazzjoni skandaluża li qed jaffaċċja pajjiżna bi Gvernatur tal-Bank Ċentrali akkużat bi frodi fost diversi persuni oħra, inkluż ex-Prim Ministru u ex-Ministri.